Journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixtaq il-misteri qaddisa. Inti jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti ritmu talina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti rġajt ftaħtilna t-triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna drubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla tal-eżerċti kull mo l-aħjar ġej kollu minnek. Nissel fi qlubna l-imħabba lejn ismek u għatina li bit-taħriġ reliġjuż tagħna tmexxi l-qoddim dak li jutajja fina tħarisulna bitħabbrik tagħna bla qiegħda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Meta jiena wasalt għandkom ħuti, ma ġejtx inħabbrilkom l-misterju ta' Alla bi kliem kbir jew għaref. Ma pretendejtx li kont naf xi ħaġa fosthom li fil-Ġesu Kristu u l-dan imsallab. U jiena ġejt għandkom dajjef, imbażża u mried. Il-kelma u l-predikazzjoni tiegħi ma kinux imlibsa bi kliem qawwi u ta' għerf, imma bil-wiri tal-Ispirtu u l-qawwa. Sabiex il-fidi tagħkom timbena mhux fuq l-għerf tal-bniedem, imma fuq il-qawwa ta' Alla. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lil Alla. Għas-salm ngħidu flimkien kemm inħobba l-liġi tiegħek mulej. Flimkien kemm inħobba l-liġi tiegħek mulej. Kemm inħobba l-liġi tiegħek il-jum kollu ħsibi fiha, il-komandament tiegħek għal dejjem miegħi, jagħmilni għeref mill-edewwa tiegħi flimkien kemm inħobba l-liġi tiegħek mulej. Jien nifhem aktar milli mal-min tiegħi kollha għax ħsibi fil-komandamenti tiegħek. Aktar mixjuh jien bil-għaqal għax inħares il-preċetti tiegħek flimkien kemm inħobba l-liġi tiegħek mulej. Min kull triq ħażina nwarrab riġlejja biex inħares il-kelma tiegħek. Mid-digriti tiegħek qatt ma nitbiet għax int kont li għallimthomli flimkien kemm inħobba l-liġi tiegħek mulej. L-Ispirtu tal-mulej fuqi batni nwassal l-bxara tajba lil-fqajrin. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll.
Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Gloria lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu ġie Nażaret fejn kien trabba. Daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorri jagħmel nhar ta' Sibt u qam biex jaqra. Taħ fideh il-ktieb ta' Eżajja l-profeta fetħu u saf fejn kien hemm miktub dan li ġej. L-Ispirtu tal-Mulej fuqi għax hu ikkonsagrani. Bat inħabbar il-ħelsien lill-imjassrin, inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin u d-dawl mill-ġdid lill-omja. Inrott il-ħelsien lill-maħqurin u nxandar is-sena tal-grazzja tal-Mulej. Imbagħad reġa' laq il-ktieb taħlura lil qaddej u qgħad bil-qiegħda. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu msamra fuqu u beda jgħidilhom din il-kitba seħħet illum, intom u tisimgħu. U l-koll laqgħu kliemu u staġbu għal kliem mimlih l-ewwa li kien ħireġ minn fommu u bdew jgħidu dan mhuwiex bin Ġużeppi. Iżdu qalilhom żgur li se tgħidu għalija dan il-proverbju tabib fejjaq lilek innifsek dak kollu li smajna li ġara f'Kafarnawm għamlu hawn f'pajjiżek ukoll. U żied jgħidilhom tassew ngħidilkom ebda profeta ma jilqgħu tajjeb f'pajjiżu. Għax ngħidilkom is-sewwa kien hemm bosta romol f'Iżrael fi żmien Elija meta s-sema baqa' 3 snin u 6 xhur magħluq u waqa' ġuħ kbir fil-pajjiż kollu. Madankollu għand ħadd minnhom ma ntbagħat Elija imma ant waħda armla minn Sarefta ta' Sidon. U kien hemm bosta lebrużi f'Iżrael fi żmien il-profet Eliżew, imma ħadd minnhom ma ġie imfejjaq ħlif Naaman tas-Sirja. Meta semgħu dan fis-sinagoga kulħadd intela bil-korla, qamu u ħarġuh il-barra mill-belt, ħaduh fuq xifer tardum tal-olja li fuqha kienet mibnija l-belt tagħhom u rridu jixtuh minn hemm fuq għall-isfel. Iżda hu għadda minn ġo nofshom u baqa' sejjer. Il-kelma tal-Mulej. It-tifħir lilek Kristu. Il-koll laqgħu kliemu u staġbu għal kliem mimlih l-ewwa li kien ħereġ minn fommu. Din kienet l-ewwel reazzjoni tan-nies dikinhar li Ġesu daħal fis-sinagoga tawh il-ktieb tal-profeta Eżajja u hemm sab dik is-silta li qara u li applika għalih. Kienet silta li titkellem fuq il-missjoni tiegħu. In-nies semgħuh u l-koll laqgħu kliemu u staġbu bil-kliem mimlih l-ewwa tiegħu. Hemmhekk meta Ġesu qabad din is-silta kien proprju qed ifisser x'inhi l-missjoni tiegħu illi hu ikkonsagrat biex iħabbar il-ħelsien lill-imjassrin, iwassal il-bxara tajba lill-fqajrin, id-dawl mill-ġdid il-lomja, il-ħelsien lill-maħqurin. Qed jgħid l-aħbar it-tajba hija aħbar verament tajba illi ġġib bidla, trasformazzjoni, illi teħles lill-bniedem u tagħtih ħajja ġdida. U dik hi l-missjoni li għaliha ġie. Jolqotna mbagħad f'dan ir-rakkont kif wara din ir-reazzjoni pożittiva u pożittiva ħafna tan-nies għal kliem li semgħu minn Ġesu, f'daqqa waħda f'dik tal-isfel naraw illi inbidlet is-sitwazzjoni. Jgħid l-Evanġelju li kulħadd intela bil-korla, qamu u ħarġuh il-barra mill-belt. U ħaduh fuq xifer tardum tal-olja biex jitfawh minn fuq għall-isfel. Dina kif f'daqqa waħda in-nies li laqgħu kliemu
jgħid ir-rakkont intlew bil-korla u mhux biss bil-korla ma saru violenti. Ridu jeliminawh. X'ġara? Kien għal xi kliem Ġesu li insulentom? Jew xi kliem illi b'xi mod jew ieħor weġġaħħom? Ma kienx dan l-iskop ta' Ġesu żgur. Ġesu li jagħmel huwa illi fisser aktar kif il-missjoni tiegħu hija għal kulħadd, għax Alla u Alla ta' kulħadd. Mhuwiex ta' poplu wieħed jew ta' razza waħda, imma ta' kulħadd. U għalhekk iġib dawk iż-żewġ eżempji fi żmien il-profeta Elija tal-Armla minn Sarefta ta' Sidon u fi żmien il-profeta Eliżew ta' Naaman tas-Sirja li jurik kif il-ħidma ta' Alla waslet għand min ma kienx parti mill-poplu ta' Iżrael imma l-barra minnu biex juri li Alla kien Alla ta' kulħadd. U kien id-din li ġabet ir-reazzjoni hekk kbira u violenti ta' dawn in-nies. Għax għalihom huma li kienu l-poplu ta' Alla kienu jifhmu li Alla u Alla tagħhom. Mhux ta' ieħor tagħhom biss. Sa dan ir-rakkont u dil-kelma ta' Alla għandha ħafna xtejdilna l-ħajja tagħna llum u se nsemmi żewġ affarijiet jien li naħseb jorqtuna fil-font. L-ewwel nett illi rridu nemmnu aħna li Alla u Alla ta' kulħadd. Mhuwiex Alla ta' razza waħda jew ta' poplu wieħed jew ta' kulur wieħed tal-ġilda, imma Alla u Alla ta' kulħadd u għal kulħadd. U aħna imsejħin bħala d-disċipli ta' Ġesu biex inwasslu lin-nies għandu għand Alla u biex ngħinu lil kulħadd u minnu imini. U għalhekk ma jagħmel sens jekk fi ħdan din il-komunità li hija l-Knisja aħna nkunu aħna huma magħna u kontrina bħalma ġieli jkun hemm pika, jkun hemm ġlied, konflitti fi ħdan l-istess komunità, anke f'komunità li hija parroċċa pereżempju, aħna u huma magħna kontrina. Din ma tagħmel sens għax Alla u Alla għal kulħadd. U meta nqimu anki l-qaddisin tiegħu dan hu l-messaġġ li waslu wkoll li Alla u Alla għal kulħadd. It-tieni messaġġ importanti anke l-ħajja tagħna huwa dan. Ġesu x'għamel? Ġesu ma fittix li jkun popolari, imma fittex li jagħmel b'fedeltà, jaqdi b'fedeltà l-missjoni tiegħu. Kieku rrid ikun popolari, kieku waqaf mal-ewwel biċċa. Meta għalilhom kliem li oġobhom, kliem mimli ħlewwa u laqgħu kliemu. Imma Ġesu rrid iwassal l-verità sħiħa. Anki jekk kien jaf li se toħloq reazzjoni fost nies li ma jaċċettawx il-verità sħiħa. U Ġesu ma beżax jgħid il-verità sħiħa anki jekk kien hemm din ir-reazzjoni. Ma fittix li jinogħġob imma fittex li jgħid il-verità b'fedeltà. Nitolbu l-Mulej illum din grazzja li aħna l-ewwel nett nilqgħuh u nilqgħu il-kelma tiegħu bil-qalb. U speċjalment dil-kelma li jgħidilna li Alla u Alla għal kulħadd u ta' kulħadd. Imbagħad li aħna wkoll inwassluh u nwassluh b'fedeltà. Bħalma għamelu hekk nagħmlu aħna li l-kliem tagħna ikun kliem illi jwassal in-nies għandu imma kliem li jgħid il-verità b'fedeltà. Nisqu issa tal-bit tagħna lill-Alla li dejjem jagħtina dak li huwa ta' ġid għalina. Kun Mulej mal-Knisja tiegħek kejna biex tkompli x-xandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għatina l-grazzja Mulej li aħna nilqgħu il-kelma tiegħek bil-qalb. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej.
Nitolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u dawk li jagħtuhom l-għajnuna u s-servizz li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-paċi fid-dinja, għal-paċi f'dawk il-pajjiżi fejn hemm il-konflitti u l-ġlied u għal dawk kollha li huma vittmi tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Inna mulej biex dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqahom fi ħdanek u tagħti l-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Jitolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Din l-offerta qaddisa mulej għatina dejjem il-barka u s-salvazzjoni u għamel li bil-qawwa tagħha niksbu l-frott tas-sagrament li qegħdin niċċelebraw bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tamma sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk ma nqaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewt u l-art mija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewit, nbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola ta' smewit. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bagħti ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patti ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja.
Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton mi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u mal-La Marija ma' San Ġosepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebbħuk b'Ġesu Kristu bnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ejta fl-ard. Ħobsa ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati għas-slim u l-għaqda li jintret fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Issa li tqawwejna mulej bil-ħobs mill-mejda tas-sema, nitolbuk biex bil-ikla ta' mħabba twetta l-qlub tagħna u tħeġġiġna biex naqdu lilek fħutna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Minn żmien il-Covid ndunajna fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassilhom u jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euri, jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi €1 għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju €30 qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun mingħajr bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. Nofru dan ir-rożarju llum għal persuni b'diżabilità u għal dawk kollha li jgħinuhom biex jgħixu ħajja b'dinjità. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ejna waqaf magħna. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna. Għalik jisma' talb tagħna dak it-twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenna kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġu Gabriel ħabbar li s-Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-semawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo rina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnida bħanna, u Ġesu għafrinna dubietna ħarissa minna tal-infern, u ġenera kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ, meta Sittna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek, ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija u lejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija u lejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija u lejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija u lejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija u lejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija u lejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija u lejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija u lejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija u lejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija u lejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe ppreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija u lejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija u lejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija u lejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija u lejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija u lejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija u lejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fossi nisan birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fossi nisan birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fossi nisan birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fossi nisan birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missier u lil Iben u lil Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna d-dubietna ħarissa minn nar tal-infern u ġenera weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu li Ġesu wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missier u lil Iben u lil Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu għafrina d-dubietna ħarissna minn nar tal-infern u ġenera weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħluwa u ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwar lina dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turuframent il-Ġesu frott imbierek ta' ġuftijek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija.
skont il-fema tal-Papa missinna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjum Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missir u lil Iben u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħnina, Kristu ħniena. Kristu ħnina, Mulej ħniena. mulej ħnina, Kristu smana. Kristu ismana, Kristu l-qattal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missir Eternalla. Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla. ħenna lina, Trinita Qaddisa Alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Alla. itlob għalina, Imqazza xebba ta' xbejbiet. itlob għalina, Om ta' Kristu. itlob Om għalina, il-Knisja. itlob Om għalina, tal-ħniena. itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla. itlob għalina, Om muxebba. itlob Om għalina, mittama. itlob Om għalina, liżjed safja. itlob Om għalina, liżjed nadifa. itlob għalina, Om blateba. itlob Om għalina, li tistħoq l-imħabba. itlob għalina, Om tal-ħaġeb. itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb. itlob għalina, Om ta' min ħalaqna. itlob għalina, Om ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollok għaqal. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull qima. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok ħniena. itlob għalina, Xebba dija marbuta ma' Alla. itlob għalina, Mera ta' qdusija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-ferħ tagħna. itlob għalina, Amara tal-Ispiritu Santu. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tieba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David. itlob għalina, Torri ta' Lavorju. itlob għalina, Dar ta' Deb. itlob għalina, Arka ta' Rabta l-ġdida. itlob għalina, Bib ta' sema. itlob għalina, Kewba ta' filodu. itlob għalina, Saħħa tal-morda. itlob għalina, Kien tal-midinbin. itlob għalina, Farax tal-migranti. itlob għalina, Farax tal-imniktin. itlob għalina, Għajnuna tal-insara. itlob għalina, Sultana tal-anġli. itlob għalina, Sultana tal-patriarki. itlob għalina, Sultana tal-profeti. itlob għalina, Sultana tal-apostli. itlob għalina, Sultana tal-martri. itlob għalina, Sultana tal-konfessuri. itlob għalina, Sultana tal-verġni. itlob għalina, Sultana tal-qaddisin kollha. itlob għalina, Sultana mnisra minn l-ewwel teba. itlob għalina, Sultana mtella s-sema. itlob għalina, Sultana tal-Rosarju mqaddes. itlob għalina, Sultana tal-familja. itlob għalina, Sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. aħfrinna nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina għaddisom malla. biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Għattidinna għaddija tijek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazzu glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġu tħolalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa, ntlaqwa fost it-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp Slimalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek li libnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek issu trawem bħala raġel adult. U Madde Ġusepp ikun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħaresna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preca, itlob għalina, Beato Nazio Falzoni, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom għaddesin protetturi tana. itolbu l-Alla għalina.
Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlug glorju saħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Wom, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.